Il-Ministru Chris Fearn ma wieġeb għall-ebda mistoqsija ta' Net News dwar kontroversja illi ħolqot id-direttiva biex jitneħħew simboli reliġjużi miċ-ċentri tas-saħħa kollha, storja li ġiet żvelata minn netnews.com.mt u li ħolqot furur sħiħ inkluż f'Kastilja. Lill-Ministru tas-Saħħa staqsejnieh min se jerfa' responsabbiltà għal din id-deċiżjoni iżda qalilna biss li għaddejja investigazzjoni. Jena tlabt il-CEO tal-Primary Healthcare biex tinvestiga u tuħu l-azzjonijiet anka disciplinari jekk hemm bżonn bil-mod appropriat. 24 sija wara mhux mill-ewwel. Chris Fearn kien ibbombardjat mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar din id-direttiva li tant ħolqot rabja fost il-poplu li kellha tiġi rtirata. Repeta, Ministru. Tiġi investigata, sissa tafu l-persuna li hija wara din id-direttiva. Ħarġet email minn nursing manager tal-Primary Healthcare u jiena tlabt il-CEO biex taħras li. Kienet deċiżjoni tagħha Bħala Ministru ma tkunx ikkonsultat fuq affarijiet daqstan sensattivi. F'dan il-każ li ma konx ikkonsultat. Staqsejna wkoll jekk kienx deċiżjoni tan-nursing manager illi bagħtet l-ordni imma ma weġibx. Bħalma ma weġibx ukoll dwar xi rispondi għall-akkużi li l-Ministeru kien qed jittestja x'se tkun ir-reazzjoni tan-nies. Iżda skomdu minflok wieġeb, il-Ministru njorana għal darba darbtejn qabel telaq u sab rifuġju fl-uffiċċju tiegħu. Ministru, kienet deċiżjoni tan-nursing manager jew l-akkużi li saritlek li you were testing the waters, Ministru? Matthew Mamo għal Net News.